It-tħammilu l-kostruzzjoni tal-appartamenti tal-akkomodazzjoni affordabbli madwar pajjiżna jinsabu fi stadju avvanzat ħafna. Hekk spjega James Kamenzuli, il-kap eżekuttiv ta' Projects Plus, li qed jieħdu ħsieb l-immaniġġjar ta' dawn il-proġetti b'investiment ta' 58 miljun euro għaddej xogħol f'9 lokalitajiet differenti favur il-bini ta' 768 appartament, 270 garaxx u 350 parkeġġ għal karozzi. Minn 16 sit ġdid ta' akkomodazzjoni hija dik ta' ħalluqa li issa tinsab fil-fażi ta' sejħa l-offerti biex wara wkoll jibda l-iskavar u l-kostruzzjoni tas-sit. Is-siti f'Birkirkara, f'Ħattart u 2 f'Ħalkirkop b'mod speċjali jinsabu fi stat avvanzat ħafna. L-istadju huwa avvanzat ħafna. Il-proġetti ġifieri għaddejjin ġmielhom, l-eskavazzjoni ta' kull sit hija lesta, il-kostruzzjoni mixja wkoll. Is-sit il-kbar kważi il-kostruzzjoni lesta, sit kbir li ħirġa tender dal-waqt hija ta' ħalluqa. Iċ-Chairman ta' Malita Investments Kenneth Farrugia stqar li l-appartamenti ser ikunu aċċessibbli minn kulħadd u ta' qisien differenti skont il-kobor tal-familja. Spjega li bħalissa hemm madwar 3300 applikazzjoni għall-akkomodazzjoni u għalhekk dawn is-siti se joffru saqaf lil bosta familji. Il-Ministru għal proġetti kapitali Ian Borch stqar li dan il-proġett juri kif dan il-Gvern qed jibdel il-mod ta' kif isiru l-affarijiet. Dan hekk kif qabel il-Gvern kien joħroġ il-kirja biss mal-privat, iżdissa wara 25 sena dawn l-appartamenti ser jiġu parti mill-assi tal-Gvern biex bihom ikomplu jiġu mejjuna aktar nies.